Min jilliska l-gamblu mas-sonnara, min jitfax lif fil-baħar u min jolli qasba kif iħoss it-toqol. F'kemm trott salib kulħadd tallem isir sajjied, minn dawk dilettanti u omorhom żmienhom bil-qasba f'idejhom sa anki tfal li telqu l-iPads fuq is-sufan tad-dar u marru fil-bajja s-sabiħa ta' Birżebbuġa jittantaw xortihom f'qabda ħut. Din kienet ix-xena li rajna kif ħarab Lawrat mill-irċieset tal-ħut. Uħud bitbissima li ma bħala fuq wiċċhom intlemħu bil-barmil ma' ġembhom bimli b'lawrat f'xemx tiżreġ u baħar kaħlani ċar. Dawn is-sajjieda ċertament ma qtawx qalbhom minkejja t-temp sħun tas-sajf. Nies fuq il-post innew li għamlu festa ta' qabda ta' ħut f'jum l-imnarja fejn mat-tokki tad-9 ta' filgħodu nxterdet il-kelma li kien hemm bosta awrat ma' xtajta wara li kien ħarab mill-gaġeġġ. Alfred Zara, wieħed minn bosta sajjieda u dilettanti tas-sajt feraħ mhux ftit bil-ħut li qabad f'Ġieħanki San Pietru, il-patrun tan-nies ta' Birżebbuġa u li anke kien sajjied fil-Galilija. ħafna ħut, ħafna ħut. Waħda daqsija. Kulħadd jaqbad. Kullum kien. Insomma, ħadna pjaċir, viva San Pietru u San Paolo, x-l-imnarja tajjenna tajba. Alfred sostna li għal-jom din kienet ġenna tal-artu b'sens ta' kburija ftaħar kemm qabad awrat. Bas daqsejk minni, bat naħseb 8 dizin. B'kurzità staqsejna wkoll jekk ħassux li qed jagħmel xi ħaġa ħażina għax qabad ħut li kien maħrub. Ma naħsibx, tax. Kulħadd irid kulħadd kiel il-ħut il-bieraħ naħseb jien. Kif jgħid il-Malti min jorqod ma jaqbadx ħut u diversi sajjieda oħra esprimew ukoll l-istess sentiment fejn saħansitra ippreferew li jerħu kollox minn idejhom ma jitilfux ħin sabiex jagħmlu s-sajda faċli u mingħajr xkiel. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.